Qed inħarsu lejk bħala l-aħħar tama f'dawn il-jiem skuri ħafna. Int għandek tkun il-vuċi ta' dawk li ma jinstamawx. Hekk qed jappella Paul Vincenti, il-President tal-Fondazzjoni Gift of Life, fi sqarrija b'appell il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca l-għada tal-vot fil-Parlament favur l-emendi fil-liġi tal-protezzjoni tal-embrjuni. Paul Vincenti qal li bil-vot fil-Parlament ħafna baqgħu iċċassati u b'nuqqas ta' tama. Flimkien ma' qdiet bħal Gift of Life, il-Maltin u l-Awċin issa qed iħarsu lejn il-President ta' Malta biex tkun il-vuċi ta' dawk fraġli u li m'għandhom lil ħadd biex jiddefendihom. Paul Vincenti qal li jifhem li l-pożizzjoni tal-President mhijiex faċli f'sitwazzjoni bħal din, anzi waħda kritika. Madankollu hija għandha tkun il-vuċi ta' dawk li se jkunu parti mis-soċjetà Maltija ta' għada. Għaldaqstant il-President tal-Gift of Life qed jappella wkoll lil dawk li jemnu u lil dawk qrib il-President biex jitolbu għalija u jagħtuha l-appoġġ f'dan il-mument diffiċli.